ħanfakkarkom f'parabola li ħafna minnkom tafuha, forsi xi wħud ma tafuhiex ukoll għalhekk valla pena nerġgħu nismawha għaliex għandha tagħlima importanti ħafna lina. Għalhekk issa qed nirrasmewiet tixxebbaħ li wieħed sultan li rrid jagħmel kontijiet mal-qaddejja tiegħu. U beda jagħmel kontijiet, wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent, somma enormi, inġib qudiemu. U billi ma kellux fejn iħallas, sidu ordna li jinbieħu u martu u wliedu u kull ma kellu u jitħallas id-dejn. Il-qaddej għalhekk inxteħed fl-art u qimu u jgħid ja sid, hu paċenzja bija u jinħallsek kollox. Imbagħad sidak il-qaddej ġitu ħniena, telqu u ħafirlu d-dejn. Imma dak il-qaddej ħareġ u sab wieħed minn sħabu l-qaddejja l-oħra li kellu jagħtih mid-dinier, somma u ċifra komparata mal-oħra xejn. U ħabat għalih, qabdu minn griżmejh u jgħidlu ħallas dak li għandek tagħtini. Sibu xteħed f'riġlejh, talbu jgħidlu hu paċenzja bija u jien inħallsek kollox. U dak ma rridx, iżda mar u tefgħu il-ħabs sa ma jħallas id-dejn. Meta l-qaddejja sħabu raw x'ġara, sobjhom wisq u marru qalu lil sidhom kull ma ġara. Imbagħad sidu wara li sejjaħlu qallu ja qaddej ħażin. Ħfirtlek dak id-dejn kollu għax tlabtni ma kienx imissek tħenn ukoll int għal qaddej sieħbek bħalma jien kelli ħnina minnek u sidu għadab. U rħieħ f'idejn il-manigoldi, l-kalzriera ġifieri, sa ma jħallas id-dejn tiegħu kollu. Ekk ukoll missierkom li hu fismewit jagħmel ukoll lilkom jekk kull wieħed minnkom ma jaħfirx minn qalbu lil ħuħ ħtijietu. Qabli fostna llum hawn xi wħud illi jinsabu eżattament din is-sitwazzjoni. Huma nfushom jidimbu, irċevew irċievu l-maħfra mingħand Alla, iżda mbagħad qegħdin jirrifjutaw illi jaħfru xi ħadd li naqashom u jagħtuh il-maħfra. Lil daw kollha li huma f'qada bħal din jew li għad isibu ruħhom f'qada bħal din, ilmu li Alla jgħidilhom l-istess kliem li qal lil dak il-qaddej ħażin. Ma jmissekx int ukoll tħenn għal martek, għal żewġek, għal ħuk jew oħtok, għal sieħbek, għal kollega tiegħek fuq ix-xogħol, għal ġar tiegħek, bħalma jien ħennejt għalik. Ma jmissekx int ukoll taħfer bħalma jien ħfirtlek u għadni naħfirlek. Sintendi bħalma jiġri ħafna drabi, wieħed minflok ibaxxi rasu u jobdi, kliem ta' Alla u jaħfer, mill-ewwel jibda jressa l-oġġezzjonijiet u l-argumenti autoġustifikanti tiegħu. Pereżempju, naħfer, ma tarax, ment ma tafx għamilli, ment ma tafx għamlitli, kemm weġġani, tajt mhux hekk, għandek xi ċans qatt minn naħfer, jew nkella naħfer possibilità. Jiena bniedem mejn Alla, ma nistax naħfer, diffiċli wisq naħfer, għalija ma jistax ikun naħfer, u raġunijiet oħra bħal dawn. Fi ktieb li għandi antik bl-isem id-dizzjonarju tax-xitan, id-dizzjonarju tax-xitan il-kelma maħfra ma ssibix. Okay, mhix qegħdem. Sfortunatament, dil-kelma u r-realtà maħfra ma qas tinstab fil-ħajja ta' xi Kristjani. Nittama li il-maħfra tinstab fil-ħajja tagħna lkoll. Eżiż, ngħidilkom u ngħidilkom bl-ikbar sinċerità, bl-ikbar sensittività, bl-ikbar empatija anke għal xi weġa, għal xi offiża li stajtu rċevejtu. U jalla dak li ngħidilkom bl-ebda mod ma tħossukom offiżi. Però tiżbaljaw bl-ikraħ. Tiżbaljaw bl-ikraħ jekk m'intkomx qegħdin taħfru lil xi ħadd, għamlilkom x'għamlilkom. Tiżbaljaw bl-ikraħ jekk toqgħodu tirraġunaw bil-modi li semmejna u modi oħra. Tagħmlu ħsara kbira lilkom infuskom jekk tirrifjutaw li taħfru lil xi ħadd. Nista' niggarantilkom li jekk ma taħfrux m'intkomx ħa tagħmlu progress fil-ħajja spiritwali. Tieqaf. Jgħaddi żmien, tista' tisma' kemm tisma' pritki u taqra kemm taqra kotba, m'intix ħa timxi l qudiem jekk għandek bżonn taħfer u ma taħfirx. Mhux biss, imma kif smajtu se ġġibu wkoll fuqhom il-ġudizzju tagħna. Infakkarkom illi
Għal-Kristjan il-maħfra dmir, aħna kmandati naħfru, dejjem u mill-qalb. Il-maħfra hija mibnija fuq deċiżjoni, mhix fuq emozzjoni. Jien ma naħfirx għax inħoss li għandi naħfer, imma ċalla jekk mandani li rrid naħfer u jien nobdih u għalhekk naħfer. Il-maħfra possibbli taħfer int, kwalinkwa offiża, għaliex fil-Kristjan u fik jekk tgħid li int Kristjan jammar l-Ispiritu ta' Ġesu. Jammar l-Ispiritu ta' qawwa u ta' grazzja li jagħmlek u jtik il-kapaċità li taħfer. Qudiemna għandna tfakkira li Allu ħanin, il-ħobsu l-imbit ifakruna li Allu ħanin ħafna magħna. Permezz tal-mew ta' ibnu u s-salib ikkanċella d-dejn kollu li kellna. Jaħfrinna id-nubiet kollu. Mhux veru li sallum aħna ripetutament nidimbu u darba wara oħra nersqu lej Alla u jkollna bżonn il-maħfra tiegħu. Mhux veru? Daqshekk ieħor veru li l-kol kemm aħna xi darba jew oħra irċevejna xi weġa', xi offiżi u qed nirċievu mingħand xi ħadd u għal daqstant ħajkonna bżonn nagħtu il-maħfra u naħfru il xi ħadd. Ir-realtà hi din, inti tidneb kontra Alla u għandek bżonn il-maħfra minn għandu, ħadd ieħor jidneb kontrik u għandu bżonn il-maħfra minn għandek. Jew biex inkunu għadna kollox ukoll u int tidneb kontra ħadd ieħor u għandek bżonn il-maħfra wkoll minn għand ħadd ieħor. Mela bħalma Alla ħenna lik u jaħfirlek hekk int ukoll imissek tħen u taħfer. Taħfer mhux għax faċli, mhux għax ħaġa hekk, taħfer għax Kristu ħafer lilek. Għalhekk nixtieq nħeġġiġkom ilkoll biex illum tiddeċidu li tobdu lil Alla aktarx milli timxu fuq dak li qed tħossu. Appena tagħmlu hekk li tobdi lil Alla, nista' niggarantilkom li tingħataw il-grazzja u l-qawwa biex taħfru wiex inhi l-offiża u l-weġa li ġarrabtu. Aħfer u aħfer mill-qalb. Qisu wkoll li ma taħfirx biss bil-ħsieb u bil-kliem, imma bl-azzjoni. Qed importanti. Nintaqa' ma' nies jgħidulek ħfirtlu mhux biżżejjed biddel l-attitudni tiegħek. Għax jekk qabel meta ma kontx ħfirtlu kont superf miegħu, kont qed timpika miegħu, kont qed turih rabja u issa ħfirtlu għalhekk l-istess ma ħfirtlu xejn. Aħfer bil-ħsieb, bil-kliem, imma bl-azzjoni, billi tbiddel imġibtek ma dak li weġġak. Aħfer mhux biss darba, imma kemm hemm bżonn. Ftit qabel din parabola fil-fatt il-Pitru qallu aħfer għal 77 darba. Xi ġifieri toqgħod toħoddhom le. Taħfer illum, tgħaddi ġurnata terġa' taħseb dik l-offiża f'dik il-weġa u terġa' taħfer. Jgħaddi ġimgħa terġa' taħseb u terġa' taħfer. Hekk tfisser. Taħfer u tibqa' taħfer. Dawn huwa mument ta' grazzja l-aħwa li qed jagħtina Alla, titilfuhx. Dan huwa opportunità li qed tingħatalek aħtafa. U din hija stedina li Alla qed jagħmilek aċċetta. Għandek bżonn il-maħfra int mingħand Alla, f'dan mument indem jitolbu maħfra u ilqa' maħfra. Għandek bżonn taħfer xi ħadd, f'dan mument ħu deċiżjoni issa stess u aħfirlu u aħfrilha.